Il-podcast il-politiku u miġju prilkom minn Friends Kebab and Grill li jinstab 16 triq il-Kappillan Ħamrun. Tista' ssibhom ukoll fuq Bolt Food. Brothers Wholesalers and Groceries. Jaqasmu ċilindri tal-gas tad-ditta Liquigas Malta. Joffru wkoll servizz ta' konsinja wara l-4 ta' filgħaxija. 99 07 71 43 jew 99 11 6322. Għall-okkażjonijiet jew parties privati kkuntattjaw The Cavern Bar li jinsab ġewwa Triq de Brogdorf Imsida. Nilqakom għal programm ieħor il-Politiko. Lejla ġew l-istudju miegħi nilqa' il-George Tabone, nirringrazzjak George tal-ilqajt l-istedina tagħna kif inti. Grazzi lilek tajjeb. Mela, nibdew. Ejdilna xi ħaġa fuqek. Qabel nibdew id-domandi li għandi lesti għalik. In ġenerali, u x'tagħmel jew x'għamilt. Jien naf jien bniedem l-iktar li magħruf għall-kumpanija l-għandi u fil-kummerċ imma wkoll kemm il-darba nkun mistieden għal-diskussjonijiet. Ġieli konna flimkien ukoll. Nagħti wkoll ħafna opinjonijiet tiegħi fuq Facebook. Jien ma nafx hija mistoqsija vasta, taf kif. Naħseb nibda staqsini. Mela. Kun taf, ħanibdew hekk. Ħanibdew hekk. Fil-passat inti kont attivist sew fil-Partit Nazzjonalista. Ma' żmien inti tlaqt mill-partit bħal ħafna nies meta kien hemm il-bidla fil-gvern. X'kienet il-main reason li spiċċajt tlaqt jew kellek titlaq mill-Partit Nazzjonalista ngħidlek? Ara, jiena jgħidu li jistaqsuni ħafna jew jgħidu li inti laburist. Jien m'iniex laburist, la jiena laburist tal-azzar, laqqas tal-aluminium. Sal-mewt laqqas. Ġifieri laqqas jien għaw laburist sal-mewt. Jien nivvota Labor illum. Dik hija d-differenza. Llum nażel lill-Partit Laburista biex ikun fil-gvern. Issa għall-mistoqsija tiegħek qabel jiena kont miljetista qawwi fil-żmien l-80s, fil-żmien jekk tajdi għalfej, ċans kbir kien conditioning ovvjament li ġej mill-familja dak iż-żmien jiena tlajt żgħir nagħmel il-homework fil-każin nazzjonalista tal-Belt, fimt. Missieri kien nazzjonalist, ġifieri minn dawn il-gbar, ommi minn Tallis of Gonzi. Bil-pedigree. Ukoll, u ġej minn naħa tal-Belt ngħidilha jien li huwa tribut tan-nazzjonalisti, ġifieri naħa tal-Arċipirku, Pawlin, Malavallett, dak iż-żmien Taljani ma nafx għaliex naħseb li kienu kont naħseb li dak in-nazzjonalisti kienu iktar ixelbu lejn Taljani. Jista' tkun kien ġejja mill-antik ħafna ta' żminna. Le, mhux hekk. Imma ġifieri tlajt hekk. Kont involut ħafna fil-Partit Nazzjonalista anke f'kumitat, imma l-iktar li kont vera attivista qawwi meta kienu l-80s kulħadd jaf kif kienu. Kont frontman hemm, ġifieri kull fejn kien hemm bżonn kont inkun. Bdejt ninbidel naqra lej minn dawn l-idejat, naħseb kmieni ħafna iktar minn qabel Der Joseph ta' nitkellmu fit-2008. Fit-2008 ħabbejt ħafna ma nafx inti ma kontx hemm naħseb. Ejna ta' Jose Muscat. Hemm kont int ma' Jose u Anġlu Xwiereb. Ejja. Għamil żmien kont PRO ta' dak il-moviment. U koll, ma kontadni l-verità, jekk kustaqsini jien kulturalment, jekk tajdik xieġviri kulturalment, tradizjonalment, jien iktar jien nazzjonalist, fim trabbejt, ekk. Imma, imbagħad nara l-Partit Nazzjonalista jien jinbidel ħafna. Beda jieħu xejra aktar xellugija, jekk tista' jaħlu hekk. U bdejt nara bidliet mindu tela totalment il-partit rajtu. Nbidel ta' daħt fuq. Jien kif nara jien dejjem. Naħseb raw ħafna niesek. Fil-fatt ir-riżultati. Meta ġiet l-elezzjoni ta' 2013, jien ma votajtx. Estra? La ma votajtx, ħafna nies jaħsbu li jien votajt il-Joseph, jien ma votajtx. Ma votajtx, la votajt in-nazzjonalisti
u laqas il-Labor, fimt? Naħseb kelli wis kondizzjoni kontra l-Labor Party biex nafdom, fimt? Imma deep down biex wasalt ma nivvutax. ċaħġa ċaqaltni, fimt? U jena tant kont deep blue. Li ma tant stajt insir aħmar, fimt? Allora rrit insir ċelesti naqra, fimt? U bdejt insir rosa, u bad sir aħmar. Fimt ġifieri. Mbagħad meta rajtu t-tmexxija ta' Joseph, fimt? Li raqatni ħafna l-fatt li kien pro-business, fimt? Yani jaqpa' wieħed mill-ikbar politiċi li qalu d-deru jgħidu li jridu, bl-iżbalji li għamel. Mhux hekk. U b'tajma għalija u l-bniedem sirnafu personalment il-bniedem għandu ċerta karizma tremenda. Li affettwani, to be honest, ħalla impressjoni fuqi. Dak iż-żmien kien hemm xi ħaġa personali li raqtitni wkoll. Tlabt ċerta għajnuna li ngħidlek mhux tlabt ċerta għajnuna, tlabt li ma ssirlix ħsara li rajta li qed isir inġustament lejja. U kien għatem minna sens-video, ħaslu idejhom minni letteralment, anzi, użawni fil-medja tagħhom biex jiena nemmen biex juru li qed jagħmlu ġustizzja ma' kulħadd. U dak il-fatt kien fatt li ħoloq li rabja kbira lej il-PN. L-żgur huwa li ħafna nies jgħidu li tlaqta x'akkwistajt jew hekk ma akkwistajt xejn, u għall-grazzja tal-Alla aħna minn hekk ċara. L-għandi bżonn naħa. U laqas naħoħra, ġbir żgur. Biss għandi bżonn li jew favur li jkun hemm gvern li joħloq opportunitajiet fejn jien nista' nuża t-talenti tiegħi kemm jista' jkun biex nagħmel il-ħajja li nixtieq nagħmel jien. Folderi, għax fil-fatt kon ħansaqsijelek, inti ħafna nies li dawn li jkunu estremisti fuq il-ġiex naħat normalment akkużawk li speċi inti qlibt għax akkwistajt. Inti Folderi temmen li l-gvern għalik l-importanti li jħallik fil-libertà li taħdem u tagħmel l-optimization tiegħek tal-ħajja tiegħek dak li tara kieku fil-gvern. Jiena meta tarani kolli naqra batti bekki fuq Facebook l-ena tiegħi, fimt kultant. Ara, jien ħafna nies jgħidu li ara wieħed mill-iżbal li qed isir ħafna minn nies li minn nazzjonalisti li attakkaw in-nies li telqu mill-Partit Nazzjonalista u jattakkawhom telqu għax korrotti, telqu għax ġaħan, telqu għax opportunisti, telqu għax intelligenti, telqu għax jaqbillhom, telqu għax ħajjithom jaħsbu li aħjar taħt il-Labor Party. Issa minna meta jagħmlu li di speċi akkuża opportunisti, mela. U għatta dika mill-darba ngħidha pubblikament, jiena opportunist. Ma opportunist, mux individualment għax xi direct order jew hekk, opportunist għax jiena bniedem li dejjem innexxejt anke fin-negozju. Għax nieħu l-opportunitajiet li joħloq is-suq, li joħloq id-differenza fil-moda, l-opportunitajiet li jinħolqu fix-shift fil-mentalità. Fimt kont bniedem li l-ewwel użajt wieħed mill-ewwel użajt ħafna t-television biex isir beħ dirett eżempju. Allura jien bniedem, illum nagħti każ ħafna social media. Allura jiena bniedem jekk nara li hemm gvern jew partit li ħajjagħmel li ħajti aħjar, tkun baħnan. Kulħadd. Anke jekk kun nazzjonalisti jaħsbu jew bniedem, ngħidu individu neutrali, jaħseb li l-Partit Nazzjonalista jagħmillu ħajtu aħjar. Mistu jivvota l-Partit Nazzjonalista. Kif? Mela żgur. Jiġifieri, issa jekk tiġi tgħidli ħajtek aħjar x'inhi? Ħajtek aħjar mhux kulħadd l-istess, kulħadd għandu l-priorities tiegħu. Fimt? Jiġifieri jien ħanażel gvern li nara li jagħti prioritajiet li jagħmlu li differenza f'ħajti għax mhux kulħadd. Hawn nies li għalihom l-ambjent jiġi qabel kollox. Hawn nies li jien naf ċerta serenità kwiet fil-pajjiż mhux kwiet għax kulħadd irid il-paċi. Imma li ma jridx id-dinamiżmu ta' kummerċ li jrid Malta teqpa' isa tal-bajtar tax-xewk. Taf kif? Min jien biex ngħidlhom. Għandhom biex jien ngħidlhom le. Issa, nemmen li l-individwu ħajażelu
Mbagħad jiġi l-kollettiv, kemm hawn minn dak l-individwi li jaqblu flimkien u jażlu, baqgħet. Di tal-imbirka bħal ma jġibu eżempju tal-ambjent minn ikollu dar, kulħadd hekk jista' jwaqqħu tal-aħħar. L-ipokrisija mbagħad. Jien naf xi ħadd. Kien vera, imma kontra, fint? Kontra. Nantu ħallitlu post. Dabda waħda ma xejn. Ma baqax ambjent. Ma baqax, tifhem. Ġifieri jiena ħanajlek, jien waħda mill-iktar ħaġa li ddejjaqni fil-ħajja hija l-ipokrizija. Fimt? Jiena ħjar tajt li jasma' jien qed niżbalja. Aw, kif qed nirraġuna għalija nnifsi għax jiena selfish. Qed nirraġuna għalija nnifsi għax hekk jaqbilli u nirrispettak. Imma li tipprova tawweġ u ddawwar minn hemm u tgħid di ħażina għax wara għandek aġenda skop li inti qed tgħid di ħażina biex takkwista minn hawn, jiena dawk in-nies ma niflahomx. L-iktar ħaġa kieku tgħidli fil-ħajja x'iddejjaqni hija l-ipokrizija. Iddejjaqni. Aħjar bniedem. Taffejqiet minnu. Fimt? Jar bniedem iħobb ħafna nisa. U jgħidlek jiena nħobb ħafna nisa. Taw kif milli xi wieħed jilgħab ta' għaddis. Mbagħad minn kif Le ekku. Issa, l-ewwel semmejt li għalik Joseph Muscat kien wieħed mill-aqwa mexxejja li kellu l-pajjiż. Inti taħseb illum l-affarijiet kif jidhru li ġejjin qatt nerġgħu naraw da fil-politika? B'mod attiv ovvjament x'naħseb xi ħajjiġri hija differenza milli x'nemmen li jista' jagħmel. Jiena nemmen li għad għandu daħħal smajt jgħidha l-Prim Ministru għandu kun daqgħu ftit ilu. Għandu ħafna xi jagħti lill-pajjiż, żgur. Issa fl-imrowl ma nafx, fimt? Żgur ma nimmaġinax li ħajkun xi kunsullier f'xi kunsill, fimt? Mhux hekk. Ġifieri 100%. Imma li għad baqalu xjati mingħajr dubju. Oħra, il-verità da kollu diskors da x'naħseb jien. Jekk kieku staqsi ħafna mill-laburisti attivi, sew, ħidulek, żgur. Huma favur li jirritorna lej fil-politika. Issa fil-imrowl żgur dawk jiddeċidu, mhux ħan iddeċidi jien ma Jiddeċidi l-partit. Jiddeċidi l-partit u Issa huwa fatt li dal-aħħar kellna l-aħħar xhur kien hawn l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Id-distakk niżel radikalment kellna xi surveys ukoll li kienu qed juru li d-distakk qisu baqa' żgħir, però l-aħħar surveys li saru reġa' l-Partit Laburista żied u kważi laħaq l-20,000. F'intervista riċenti wkoll Dr. Abela qal li tant kemm fuq il-medja kienet ikun hemm ħin kollu minn ovvjament mill-kamp oppost. Jitfgħu skandli fuq Joseph Muscat, kellna l-każ ta' Carmelo Abela, li kważi anku beda jemmen li hemm xi taħwit. U ejsu donnu nduna da l-iżball, speċi kienet iwarrab xi nies li forsi ma kellu xi warrab. Taħseb li issa xaċċetta li qabel ikun hemm sentenza tal-qorti prattikament ċara kristall daw in-nies jibqgħu jaħdmu ġol partit u naħseb forsi l-laburisti hardcore apprezzaw dil-mossa u reġgħu jisom. Ħanibdew biċċa xalti ħafna. L-elezzjoni ta' Ġunju. L-elezzjoni ta' Ġunju. Hija elezzjoni fej kull partit fil-gvern normalment jitlef. Imma mhux ma jitlef. Jew l-iktar għax ħana kalfej. Huwa l-iktar post jekk xi ħadd irid jagħmel vot ta' protesta huwa il-ħin. U ma rridux ukoll neskludu, ġifieri nagħtu kollox għas-sar biex jagħtu tbeżbiża l-Labor mhux hekk biss. Ibni, hemm Roberta Mezzola, pereżempju, jiena ma naqbilx ħafna mal-mentalità tagħha, imma ma tistax tgħid li mhijiex personalità tremenda u politik. Le, mhux għadha rol importanti. Hija ġgant politiku. Fimt? U jkun żball min jipprova jimmina dak il-fatt. U kien ukoll ħalliet effett qawwi fir-riżultat. Garantilek kien hemm nies li qatt ma votaw u votaw lilha. Qatt ma votaw, ma interessomx mill-politika u votaw lilha. U jiena hemm nara l-Partit Nazzjonalista kemm hu diffiċli jerbaħ l-elezzjoni.
Mela, elezzjoni li mhux daqshekk hija do or die. Kellek Ferrari. kellek kandidatura aħjar fuq il-naħa tal-parti, bil-rispett kollu lej il-naħa tal-kandidati laburisti, ħafna minnhom huma ħbib tiegħi. Ma kellek kandidatura mhux aħjar, b'saħħitha iktar, vera b'saħħitha. Kellek il-fatt tal-inkjesta, dik nhar inkjesta. Mala ħarġu xejn qabel jew. Eżatt, ma għandek inkjesta li kien taħraq bħalik kien hemm għalija żball enormi dawk in-nies kollha qudiem il-qorti. Jiġifieri, jiena nitkellem straight, jiġifieri. Nifhem li l-appoġġ li ppruvaw jagħtu għax Joseph huwa bniedem maħbub. Imma żgur manage biex għall-elezzjoni. Anzi, għamlet sara. Waħda minnhom pereżempju li żball kbir issa jiena nagħti każ ħafna l-marketing. Allura nagħti każ ħafna kif jaffettwa n-nies. Il-fatt li kien ħafna bandieri tal-bnadar antiki tal-Labor Party. Tibda minn ikun qisu LPLD. Ħafna nies ma jagħtux każ, imma psikoloġikament. Minn ikun weġġa dak iż-żmien. Psikoloġikament affettwat. Sakemm ma kien hemm xedha li ma nafx imma kien żball. Ġifieri kien hemm dik il-biċċa xogħol, kien hemm il-fatt ta' Roberto Mezzola, kien hemm ukoll vot ħafna nies kellhom ċerta rabja u xorta Rabaħ il-Labor. Rabaħ il-Labor, M'hemmx tiddiskuti għall-biċċa. U mbagħad terġa' mura l-Punsilli. Id-differenza ma baqax 8,000 kif kienet għal 20,000. Jiġifieri il-Partit Nazzjonalista li jiena minħat biex nitkellem fisem il-Partit Nazzjonalista. Mhux opinjoni. Imma nitkellem out kif nara bħala lejmen anzi hemm għandi dritt ħafna nitkellem fuq fimt kif naħsibha fuq il-Partit. Partit Nazzjonalista l-ikbar problema l għandu hija jiena naħseb li qabel jibda jerbaħ voti minn il-kamp oppost, għandu bżonn jerbaħ il-voti li tilef. Mhux hekk. Jiena naf ħafna the so-called switchers li għadhom kollha mal-Labor Party. Bil-kemm mhumiex l-iktar nies ħorox li huma kontra l-PN. Iktarhom dawn huma nies magħrufa mhux ħadd insemmihom hawn. Huma għadhom verifoli kontra l-PN iktar minn ċertu. Iktar minn ċertu nies. Allura qabel inti tirranġa tagħmel paċi ma' dawk in-nies kif tista' taħseb li tista' tmur u terbaħ nies mill-kamp l-ieħor. Jiġifieri il-PN għandu problema enormi f'dak l-istat. Il-Labor iċ-ċans ukoll li iktar ma jgħaddi żmien tidħol ċertu arroganza u jirfes naqra kallijiet min jippretend tinsix ħaġa. Lill-Labor pereżempju niggarantilek jien beda jitlef iktar voti meta beda jaqta' ħafna d-dawl. Beda kien hawn ħafna żibel fit-triq. Milli fuq il-korruzzjoni tal-isptarijiet. Naqbel 100%. Issa, jekk hux suppost hekk, jiena mhux ħantħollek xi m'iniex la filosofu u laqas psikologu, imma huwa ir-realtà tan-nies. Ir-realtà tan-nies x'taffetwhom. Fim, pereżempju, jekk tibda tbatti l-ekonomija, Labor Party jibda jitlef mill-voti, hemmhekk żgur qiegħda. Issa, imbagħad il-PN il-fatt li jibqgħu l-istess kliem. Per eżempju, jekk tara l-opinjoni pubblika, jekk mhux se żball, il-korruzzjoni pereżempju qiegħda fil-5 post jew il-4 post, ġifieri. Da mhux hekk. Issa kellna wkoll fil-jiem reċenti li għaddew kważi kien xokk li daw insterqu 200 kilo droga mill-Berix. Il-Ministru Byron Camilleri offra r-riżenja għall-Prim Ministru ma laqaħiex. Inti in ġenerali x'taħseb fuq di? Għajmina x'jien nifhimha l-Ministru da mhux ħajqgħod mal-container. Jagħmel assaw, però ovvjament xi ħadd irid ikun responsabbli mbagħad tal-di. Inti x'in l-opinjoni tiegħek? Jiena nħares teha bħala att kriminali. U sera, issa. Il-fatt li saret fejn saret, allura naqra aktar kolorita. Ta' kif? Ma saret serqa minn ġodar ta' barra xieħa. Ta' kif? Saret serqa ġo post li suppost secure.
Nemmen, laqat ma bista saret, ħanibdew minn hemm. Mhux hekk. Li żgur, ma nafx jekk hemmx responsabilità politika, ma nemminx li f'dal każ hemm responsabilità politika. Jekk, jekk dejjem ma natax xi ordni biex dik tittieħed hemm mill-Ministru biex ikun hemm massa inqas, u li jidher li ma kien hemmx hekk għax jiena smajt li dal-Ministru. Le, smajt ukoll li l-Ministru ma kellux sej fiha fuq din il-biċċa xogħol fejn titqiegħed anzi bid-dera kienet ordni tal-qorti. Ma nafx ġifieri, ma jien kif inħares leha li l-ewwel responsabilità li ta' fuq in-nies li kienu hemmhekk, ma ħankun ukoll. Għax jiena niddejja, jien minix bħal ħafna, jien rari nikkummenta fuq affarijiet każijiet ġol qorti hemmhekk. Għax inti jien kelli kwistjonijiet. Għaddejt minn kont nara nies jiġġudikawni fuq headlines men. Issa il-headlines li jġib il-ġurnalist jġib li jrid, fimt? U terġa' l-ektar biċċa li taħraq, u xi tkun bil-kontra ħalli. U l-ewwel net minix ċert li jkun ġab kollox, jien fejn naf il-ġab. Mhux hekk. Ġifieri, jiena noqgħod kawt fek. Ma di li mal-ewwel kara kieku jinstab li da saret u xi ministru jew politiku ipprova jaħbiha. Mhux hekk. Ma jistgħu jsiru f'affarijiet oħra, min naf, ma jidhirx li hu hekk. Alla kif naqbdu, ara, oħra, għax din id-dejja, jaqbad, per eżempju, il-Facebook li tinduna ħafna mill-lum hija ħajja soċjali hija ħajja. Marja Madonna. Hija n-nies li joħorġu jgħidu biex jirriżenja l-Ministru. U ma n-nies kollha li xaqilbu lej il-Partit Nazzjonalista. In-nies kollha li jgħidu l-Ministru m'għandux jirriżenja. Kollha mal-Labor. Ma taf kif. Bla sens ġifieri da, jien ninduna ħafna nies li ma nkunx nafhom, nidħol nagħmel about taf kif, u tinduna tara tilmu mal-ħbib tiegħu. Li bħal meta ġieli jibatuli tibgħat li xi waħda ħelwa, fimtek, ma nafx ma nafx nidħol u dejjem nsib l-istess buġarruni ngħidilhom jien ħabib tagħha. L-istess qed tifhimni ġifieri. Da nażlu aħna. Iktar ħaġa li dejjaqni jien dal-pajjiż huwa li jekk tidher li warajha l-iskop huwa partiġjan miż-żewġ naħat ta'. Le, għatanna dik il-mentalità. Għatanna. Il-kelma jara, il-kelma jgħidu nużaw il-kelma ġaħan. U ħafna drabi tintuża ma nafx għaliex għannaħa tal-laburisti, ma taf il-ferida. Fil-fatt, hija hemm ġaħan laburistija, mela m'hemmx. Hemm ġaħan nazzjonalisti ukoll. Il-problema li hemm ħafna ġaħnijiet li jaħsbu li mhumiex ġaħnijiet. U daw hija l-ikbar problema. U jista' jkollhom ċertu dattarat ta' biċċiet minnhom dawn. Ġifieri. U jkun ġaħan totali. Għalhekk fl-sens ikun ġaħan. Mhux li qed jgħid u x'intellettwalment tajjeb, imma l-fatt li hu għandu dik il-kondizzjoni, tant għandu kondizzjoni ġo. Li kollox ta' xi ħadd kollox ħadd. Laqas jaf biha, hemm il-problema. Le. Garantilek li inti kondizjonat u jien ikkondizjonat. Kulħadd ikun ikkondizjonat xi ftit. Imma almenu kun Prova. Li kun naf li inti kondizjonat. Jiena fimt, jiena ġieli ngħid, jiena dikinhar kont ġo podcast. Għalli xi ħaġa għalli tibqa' tiddefendih il-Primistrija, forsi. Għax bajjes. Fimt. U taffettwa l-biberija tiegħi ukoll mela. Ma almenu kun hekk. Kun hekk għajt jien evimni. Favur. Għaxin, itna ġiet il-Labor Party. Kif? Għaxnajtek? Li għak għandek dritt, minn rrit jgħamelek. Issa, jem, inti, għax inti naf li tħoss ħafna il-pols tal-poplu, għax tamela ma ħafna nis barra. Tħoss li daw l-axħar forsi xarejt li jeta jisu il-Partit Laburista reġa qed jirkupra mhux ġast il-voti, jisu qed jerġa' jieħu l-grip tal-affarijiet li kienu jisu kien hemm ftitxu li kien hemm minn għax forsi mhux jaqgħda xi ħaġa li għandu dritt għaliha, u jisu dal-aħħar reġa' anke qisha l-organization tal-partit. Qed tkun aħjar fil-fehma tiegħi issa ma nafx. Ara naħseb il-bidla li saret dal-aħħar fl-amministrazzjoni ta' Alex Saliba li daħal Alex Saliba, Alex Xiberras, ħallew effett. Jidru li ħallew effett.
U jider ukoll jena minn barra dan ġifieri għar ma jkun hawn xatt jikwotani. Mhux hekk li qiegħed Li minn barra jider li ċertu inkwiet li seta kien hemm fil-Partit Laburista jider li iktar ġi istatiljat. Jider jew sar iktar qbil. Jekk dejjem kien hemm. Mhux hekk li kombat. Ara, jiena dejjem jiena naħseb li fil-Partit Laburista bħal kull movimenti ieħor jew bħal kull kumitat żgħir, anki kumitat żgħir, anki ikun hemm clashes ta' personalitajiet. Mhux hekk. Normali, fim? U iktar m'għandek personalitajiet li huma b'saħħithom. U iktar ħajkollok clashes, fimt? Imma ħafna minn in-nies li għandhom personalità qawwija għandhom l-istess ideal. Għandhom li mħabba lej dan il-moviment li il-politika li b'xi mod ħoloq Joseph ħafna għadhom isegwu dik it-trend fil-Partit Laburista, il-Partit Laburista madux il-Partit Soċjalista b'mentalità xellugija li nafu. Hemm nies li naf li huma ġenwini ta' li telqu mill-Partit Laburista għax ma jarawx li huwa Partit Soċjalista. U tifhimhom. Sa xi punt għax. Ifhimni, ħanajdek ħadam. U ma rridx jew nista' nsemmija. Jena dejjem ngħid li Joseph kien bniedem kbir u hekk. Bniedem kbir. Għalhekk ħallem raġuni. Għax kien kapaċi jaqbad lili li jiena b'tendenzi lemini u jaqbad jiena fil-ġarimi Kamilleri. Mhux hekk li xallugi. U tnejn ivvotaw. U tnejn bqajna konna taħt l-istess umbrella, ma nafx nsellimlu minn hawn ta' sellemtu ġini frati. Ejja, mala, tetilu kemm maħna. Inti tħobb t-argumenta miegħu nara. Ejja, argumenta ħafna ħana. Le, ġifieri, dakka, allura, u mbagħad ġara. Jena dejjem ngħid tekki Robert ngħidu jena ġejt mal-Partit Laburista ħabba Joseph u bqajt hemm ħabba fik. Anzi għandhom il-partit baqa' fuq l-istess binari. Fimt? Il-PN mill-banda l-oħra, jena naħseb li d-diverġenza li hemm hija ħafna ikbar mill-personalitajiet. Fimt? Jiex il-personalitajiet. Il-personalitajiet b'xi mod jagħtu sakemm wieħed jieħu il-power fidu jew ieħor jew jaslu f'kompromessi. Jena naħseb il-Partit Nazzjonalista għandu firda ħafna fl-ideoloġija. Għandek nies li huma konservattivi. Ħafna konservativi. Għandek nies li huma iktar liberali u għandek ċertu element elitista, mhux il-Partit, mhux il-Nazzjonalisti. Mhux il-Nazzjonalisti, mhux hekk le. Għandek element qawwi ta' nies elitisti li naħseb li huma diffiċli ħafna biex dawn jekk ma jkun hemmx leader b'saħħtu ħafna. Jew leader l għandu ċerta karizma, jew leader bħal kif kien Difen Kalami, li dawn joqogħdu malaj taħt xi ħadd li huma ġorashom jarawh inferjuri. U hija diffiċli ħafna biex tiġi Is-sateljata. Jienek nara jien sa. Jiena issa kon ħanaqliblek daqsxejn mbagħad fuq il-PN għax daq tajjeb jew ħażin għaddew 13 sena daw u telfu numru ta' elezzjonijiet b'distakk enormi. U l-istess jidher li m'hemmx jisu dak qed jaqbdu it-triq. Issa inti semmejt tal-ħafna. Nazzjon sejlu ser lura mill-kwistjoni tad-divorzju. Biex nżidlek ta' daqsxejn issa fuq tad-divorzju għax ġitni ovvjament domanda oħra. Il-PN qed jgħid li huwa partit kontra l-abort et all-costs. Ukoll. Il-Labor qed iżomm it-triq jisu kulħadd jgħid li jrid. Inkluż Joseph Muscat eżempju nafu li huwa favur. Alexa Ġussalib huwa kontra, però tnej jaħdmu fil-Partit Laburista bla problemi. Personali kontra. Kont se ngħidlek inti x'taħseb u jekk dil-issue issue li ħatkun ta' jien naf rebħa jew telfa. X'naħseb jien bħala jekk hux favur jew le huwa insinifikanti. Taf kif x'jaħseb. ċittadin. Taf kif jiena kontra għal raġunijiet spirituali, ġifieri jiena kontra mhux għal raġunijiet reliġjużi, spirituali jiena nemmen li ħadd m'għandu ibabas ma' ħolqien li joħloq l-univers, li joħloq enerġija u xi ħadd iwaqqafha. Ġifieri ma jindaq xejn profonde, ma erħila. Qudiem nitkellmu daqsxejn. Isma' imma
din hija issue li kont qed ngħid fuqha fejn tkellimt li għandek il-Partit Nazzjonalista għandu sezzjoni kbira konservattiva. Għandu ftit. Mela, inti in-nota x'jagħmel il-Labour Party ħafna drabi jaqbadlek issue soċjali li hu jkun maqut fuqha, jew kollu ftit żvera żgħira nies kontri, jitfaħħilek hemm. Fim tad-divorzju, tal-gays, u joħloq panic fil-Partit Nazzjonalista. Joħloq firda. Għamluha kemm il-darba. Tal-ħaxixa. U taħdem. Tal-ħaxixa. Ma għaliex għax xillet ngħidlek jien. Għax il-ħsieb tal-Labour Party ħafna drabi huwa iktar komuni n-nies li għandek jekk hemm xi firdiet. Huma kif għatlek, huma fuq livell ta' personalità li jiena aħjar minnek jew jiena ridakka x'ħabib tiegħi jew jiena ġdaka jafni iktar affarijiet personalizzati. Fil-PN kif għatlek il-firda li hemm ġol partit hija iktar ideoloġika, fimt? Allora meta jinħolqu dawn l-issues jien niggarantilek li ħafna mill-Partit Nazzjonalista, ħafna minn niġġor għadhom kontra d-divorzju. Jien. Ma jgħidux pubblikament, ħafna minn nies fil-Partit Nazzjonalista huma kontra il-liġi tal-ħaxixa. Żgur. Ma jitkellmux fuq allum ma xejn issue li tagħmilhom ħsara, ma żgur. Jien nitkellem ma' nies minnhom. Allura, int għandek il-Labour Party nara l-ewwel ma jngħidlek li l-ewwel ma jitfalhom, jew jitfa' on the board, mhux jitfalhom, hija l-eutanasja. Jwak naħseb ukoll din. Qabel l-abort. Issa hemm kritika li ssir ħafna lill-Partit Nazzjonalista u naħseb fil-passat għamilt inti, naħseb kont għamilta jien ukoll, u ħafna nies jagħmlu għal il-Partit Nazzjonalista ma baqax nazzjonalista. Fis-sens fej anka fejn tmur daqsxejn l-ekonomija, kważi il-Partit Laburista let's face it sar iktar pro-business mill-dik. Taħseb li dik hija one of the main reasons għalfejn il-Partit Nazzjonalista wkoll tilef l-appoġġ ta' ċertu nies li kellu tradizzjonalment, eżempju, il-business kien dejjem wara. Dik 100% llum il-Labour Party rebaħ komunità il-komunità tal-kummerċ tan-negozjanti rebaħ ħafna nies li qabel kienu żgur ma kienux parti mill-Labour Party. Żgurissimu. Jew inkella l-Partit Nazzjonalista tilef ħafna minn dawn in-nies. Fimt? U hawnhekk Malta taħdem bħajdi l-vot jekk titlefgħu jiżditaw jekk jintilefgħu. Għandna żewġ partiti. Allura ħafna drabi jiġri hekk. Jien ħaġa nara l-iktar partit li kien favur l-Unjoni Ewropea, li huwa l-PN, hija l-iktar li ma kienx lesta liha. Hija l-iktar li għamlitlu ħsara. Ma mhux l-iktar għamlitlu ħsara. Għax ma kienx. Qed nifhem il-punt. Ma kienx lest. Għal-bidliet li l-Unjoni Ewropea ħolqot fil-mentalità, pereżempju, fil-mentalità liberali. Fimt? Ma kienx. Ix-xukjatu, kien. Ix-xukjat minna li darba għala Joseph di, jek minn s-sejba. Ma kienx, issa, jek nitkelmu fuq il-kontattajli fuq il-biznis, jiena l-lum noqgħod attent tal-left u right, fimt, il-verita jiena kont ninsejjaħ li l-nifsi l-emini. L-lum jiena favur ħafna politika ta' sens komun, fimt? Għarf il-fatt jekk semmi Trump jiena l-ikbar ħaġa li qal li oġbitni meta qal revolution of common sense. Għan idħol biċċa xogħol li qed tajt meta ħan nitkellmu l-emin u xelluk ħan nitkellmu fuq prinċipji. Ħafna nies jiġi li attakkawni. Tlift il-prinċipji tiegħek jien għandi il-prinċipji bqajt mal-PN. Fuq l-prinċipji qed nitkellmu. Fuq l-arma, ġifieri inta għadek tiddefendi l-arma, għadek tiddefendi li sem PN, għadek tiddefendi li sem Labour, x'prinċipji? Jekk issaqsih il-Partit Nazzjonalista, x'jemmen illum? X'inhu? Ħafna drabi ma jirrispondikx. Mhux hekk qasgħu. Ma jirrispondikx. Ma qas jafu, ma jafux, ħafna minn nies ma jafux. Fimt? Ġifieri meta tgħid li prinċipji, u jiena bniedem li kolli batti bekki kbar meta fanni ħanajt miegħu.
Għaw Peppi. Għaw xismu għaw, Azzoppardi. Peppi Azzoppardi. Peppi Azzoppardi. Daf xajt fuqi. Jgħid li mhix vera int għamilt U-turn. Għamlu U-turn il-partiti. Int qiegħed fejn temmen. Fejn suppost tkun. Mhux hekk Il-prinċipji tiegħu. U men ma naqbilx miegħu f'ħafna affarijiet kif jirraġuna. Imma għalmenu nemmen li huwa ġenwin. Le, bla dubju. Fimt? Jgħid iċ-ċuċati, imma ċuċati li kunet Jemmen fi. jemmen fihom. Jien dejjem ngħidlhom ċuċati, jgħid ħafna ta' affarijiet tajbin ukoll ta' biex Imma ġenwinu, fimt? Iġbir nipreferi b'nidem bħalu. Mhux hekk milli xi ħadd jilagħba. Melli xi ħadd hawn xi ma nafx jiġik x'fratek xi ħadd intom ma insomma ħallu. Għalli jista' jkun. Mela, inti tara xi ħadd fil-PN li forsi jista' l-qudiem għajjem jerġa' l-partit daqsxejn fuq saqajħu jkun alternattiva għal-Labour Party. Jien għandi. Għax let's face it il-pajjiż. Mhux ħelti li ma jkollux oppożizzjoni b'saħħitha, laqqas. Ngħidlek, jien għandi frati. U għan ħani kwota xaħtu koll li tkellem li għal xaħġa, Robert Muzumeċi, smajtu jgħida ġo podcast. Meta għal saqsewħ, jek tiġi mezzola, il-Partit Nazzjonalista jirkupra, saqsewħ dirett, u għal, miex kustjoni ta' min jiġi biex il-Partit Nazzjonalista jirkupra, il-kustjoni hija il-prodott li jgħatibieħ. Kien hemm żmien li l-prodott li kien ibieħ kien popolari ma' dawk iż-żminijiet. Kien in-nies riditu. Illum jekk ma ssirx bidla fil-mentalità jiena għalija, Partit Nazzjonalista hija pajbati. Imma issa jekk tiġi tgħidli jekk hemm x'nies li nara jiena li jagħmel differenza at least. U bnidem li ġili kellimtu, u bnidem li tista ma taqbilx miegħu ma titkellem huwa Alex Borch. Bla dubju jien żagħżugħ għandu immaġini sabiħa li tiswa wkoll jidħol ħafna f'kollox fil-ħajja, fimt. Għandu open-minded, fimt. Ma nafx kemm huwa liberu li jkun u kemm jixtieq ikun, fimt, ġifieri. Il-Partit Nazzjonalista huwa partit iktar diffiċli mill-Labour Party ta'. Fil-fatt li qed tgħid inti kien hemm survey ftit ġimgħa ilu rigward Għawdex biss. Hemmhekk jidher il-Nazzjonalisti għandhom maġġoranza, da xi ħaġa tajba żgur qed jagħmel kumparat ma' l-oħrajn. Ara jiena nemmen il-Partit Nazzjonalista li lem mill-idejat mill-x'jagħmel politikament. L-ewwel net irid jaqta' ruħu minn di ċerta negattività, mhux ma jibqax ta' jsemmi fejn jsir ħażina. Imma li sar isu ngħidilhom jien il-graffiti li b'sinġlek. Taf kif li nipprotestaw bl-riżenja dak. U jibda jgħid ħafna iktar li ħankun fer li dal-aħħar kien hemm ftit proposti. U ħankun fer. Li juri għaliex huwa gvern alternattiv, li juri x'ħajamel. Pereżempju, għalija mhux biżejjed li tikkritika law ħafna barranin, mhux biżejjed li tikkritika law ħafna traffic, mhux biżejjed li tikkritika law ħafna billi għax għajdli, jekk ħan nivvota lilek. X'soluzzjoni ħattini għal dawn? U hemm, għandek soluzzjoni aħjar milli qed joffri l-gvern ta' Robert. Għandek soluzzjoni li traffiku ħatajdli il-barranin, ġifieri x'ħatajdli jieni? Ħajkun hawn inqas barranin u ma ħadd tipprovdi li ħaddiema jekk ħanivvinta xi kummerċ, jekk jiena ħannaħħu l-barranin, ġifieri l-istarijiet ħajbqgħu minxu hekk. Mhuwiex biżżejjed li tgħidli ismek ħankun hemm jien. ħajkun hemm inqas korruzzjoni, għaxan kollha jgħidu hekk qabel jitgħu kollha. Ħajkun hemm inqas korruzzjoni. Għandna żmien issa fis-sejħ. Ħajkun hemm inqas korruzzjoni u jista' jkun vera wkoll. Min jgħid. Sena minuta, għax jiena oġġettiv. Jista' jkun vera wkoll. Ma mhuwiex biżejjed. Iċ-ċans billi biżmien isir ismimni iktar ma toħloq ġid fil-pajjiż iktar hemm ċans li għandek fejn bil-subajk.
Taf kif? Ġifieri ma hemm ir-rollem għax jiena niddeq nakkuża nies taf kif mhux qiegħed biex nakkuża l-ħadd. Imma ma tistax tibgħod dir-retorika biss korruzzjoni dak ħażin u traffik. Trid tittini soluzzjoni. Hemm, jekk meta tibda tajt soluzzjoni, fimt? Tajt isma' għandna problema kbira tat-traffik. Jekk ħanamlu hekk, di ħanindirizzaw hekk. Il-poplu jibda jemnek iktar, fimt? Issa, semmi li xi ħaġa li l-Partit Laburista fil-fema tiegħek għamel tajjeb ħafna għal pajjiż u oħra li għamel ħażin. Mela, jiena l-ikbar jibda mit-2013 huwa il-benesseri li ħaloq, il-good feeling factor, il-kummerċ li kien hawn, jiena mhux ħanajt kif li kulħadd sar sinjur żgħir. Imma kulħadd tagħmel qabża l fuq. Jiena ħares niftakar kien hawn żminijiet iktar diffiċli. Jiġifieri fl-ekonomija il-Labour Party brilla. Fil-qasam tal-governanza propja kien hemm ħin jiena speċjalment isma' għax jiena hawnhekk ninżalu l-kappell lir-Robert, mhux il-Joseph, ir-Robert. Ħafna mill-affarijiet li fejsja Robert huma mill-amministrazzjoni ta' qablu. Ankunu fer. Dana il-famuż żarbun għaxin ġiċċajt miegħu, iż-żarbun biżrar. Kien hemm ħin żrar kienu naqra kbar li daħal fih. Kien hemm ċnagar. Taf kif? Ġifieri biex nkunu fer, għax il-fer huwa fairness, fimt? Jena ngħidlek jena minnaw nsellem il-Joseph li għalija wieħed mill-ikbar politiċi li qatt rajna. Ġifieri. Imma biex nkunu fer ukoll, ħafna hang-ups u ħafna mill-problemi kbar li ħabbat Robert magħhom tal-ekonomija u tal-pandemija ma fejn tidħol governanza, ħafna mill-problemi li kellu kienu ġejjin mill-amministrazzjoni qabel. Ġifieri hemmhekk jiena nemmen li Joseph seta' speċjalment ħadd ċertu deċiżjonijiet u forsi tajjar ċertu nies. Qabel. Jiena naħseb li hemm tisaqsejtni l-ar ħaġa għall-aħjar. Ma mbagħad fejn jiżviluppa l-ekonomija hija tremenda. Żgur hemmhekk. Is-saħħa. Issa ovvjament inti semmejt tajjeb ħafna li kien hawn żvilupp kbir dawn l-aħħar snin fil-fatt il-GDP l-iktar li tela, però naħseb parti minna wkoll hija wkoll għax żdiedet il-popolazzjoni issa di ħalqet problemi magħha kbar kif dik. Taħseb li il-pjan ma kienx infassal tajjeb biżejjed għal dawn l-ammont ta' nies li ġew? Vodra ħarbet l-ekonomija minn taħt idejna u tant kemm kibret forsi b'mod maġġel iktar mill-li ħsibna li huwa fatt, in-nies ma tihomx torti gergru għax. L-aħjar li inti tibni dar sabiħa u tibni tagħmel ħanut sabiħ, tagħmel negozju kollox organizzat biex meta jiġu ħafna nies tkun organizzat. Imma ħafna drabi d-dinja ma taħdimx hekk. Mhux hekk. Id-dinja taħdem kontra, tibda b'ħanut żgħir. Job gabbana u tbiħet toast. Mux għambat. Dak per malaj. Timtela bħafna nies. U tkun, ma tistax taqdin nies għall-iżvilupp li kun sar. Umbat tibda tkabbar. U issa jiena nitkellem lek fuq eżempju żgħir. Issa li ġara huwa ħafna hekk speċjalment tinsiex li kellna il-gap tal-pandemija. Meta kien hawn il-pandemija b'daqqa waħda għamilnek. Ekku bħalma. U n-nies li ngergru kollha l-ewwel wieħed jinkontra barranin kontu hekk. Imnalla kien hawn dawk il-barranin. Għax il-ħaddim Malti l-inqas li sofra. Għax l-iktar buffer li sofrew kienu n-nies il-barranin li telqu kollha u ħallit ħafna inqas effett fuq in-nies il-fatt li l-ewwel ma batew kienu dawk il-barranin. Issa ġara, jiena nemmen li ħafna minn nies u kont tara studju rajt studji, kont wieħed mill-li qed fil-kummerċ inkwitat, li rrekupru wara l-pandemija kien ħajkieħu iktar fit-tul.
Imma ġraċ. Le, Malta. Jena neqa ngħidlek li waħda mill-aħjar snin li kien hawn pereżempju kienet 2022. Meta fetaħ eżatt jew 22, meta fetaħ kien meta kien hawn kummerċ tremend u spara l fuq. Jiena u hemm ħaġa oħra l-ekonomija mhijiex toj, mhijiex xi ħaġa jew xi apparati dajt ħan baxxilu sound aw ħanolli dawnek. L-ekonomija hija dinamika. L-ekonomija ma tistax tajt tisma' ħanamel break biex ma nkomplux nikbru. Jekk tagħmel hekk ħafna drabi, jekk tagħmel dak il-break, taf tibqa' sejjer lura. Il-problema kemm jiflaħ dal-pajjiż. Inżda l-aħħar ċaħat saqsini pereżempju minn fuq kont għallu l-ħajt ċempluli minn fuq program live, television saqsuni fuq il-belt Valletta. U minna il-wankin. U meta għallu li xtaħseb fuq il-belt Valletta. Għatom għandha problemi kbar u wiċċhom għattilhom għandhom problemi, il-belt għandha problemi kbar ħabba il-suċċess li għamlet. Fimt? Paw Malta hija l-istess, il-problemi l-għandna. Meta ngħidlek għandha l-belt għandha problemi kbar. Ħabba il-kummerċ l-hemm. Żgħax ma joqgħod hemmhekk ovvjament. Staddi ambulanza, imma fl-istess ħin ara kemm jaħdmu nies, ara kemm qamet kienet naf nies jien li kellhom kmamar il-belt, insemmi il-belt. L-isfel, ma bdawn ħalli f'imbarazz konna nibżgħu ngħaddu żgħir minn qudiemhom, illum mikrijin. Mikrijin sew. Mikrijin u żbieħ. Djar mwaqqajn kien hemm karrejja ħdej is-suq. Konna nitlu fiha kienet tal-waħx. Illum hija waħda mill-isbaħ hotels hemm. Fimt? Ġifieri, jiena nemmen li Malta għandna u l-kummerċ li tisemmi. Ma jistax ikollok coin f'sajd waħda, ħajkollok il-coin minn vantaġġi wkoll. Issa soluzzjoni, jiena nista' ngħid x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Jien m'iniex politiku, m'iniex qiegħed hemmhekk biex solvi, nistenna li jekk il-Labour Party qed jiżbalja għandna partit ieħor. Le, għandna partit ieħor li suppost jgħidilna x'inhuma s-soluzzjonijiet. Għanajdek, jena kemm hawn tarani kemm nikteb favur il-Labour u ritratti ma' nies fil-Labour u jgħidu li jaħsbuni xi laburist minn dawk il-kbar. Jien min qed ngħidlek jiena ngħidha pubblikament. Jien jekk ikun hemm xi ħadd fil-PN. Il-PN ikun aħjar mill-Labour Party. Jiena nivvota PN ma niddejjaqx. Jekk ikun aħjar. Jien nivvota il-min huwa l-aħjar. Mhux għall-pajjiż li għamil li ħajti aħjar. Issa, jekk il-pajjiż ikun tajjeb iċ-ċans kbir jiena ħankun aħjar. Ħankun aħjar. Iġifieri. Ma jiena m'għandix għall-grazzja tal għandi bżonn il-Berna u laqas il-Robert. Ġifieri, jiena nivvota żgur fejja bla dubju. Mela, inti illum il-ġurnata. X'inhu l-opinjoni tiegħek fuq il-barranin? Niftakar fil-passat bħalma kont anke jiena darba mill-meeting. Li kien hawn ħafna barranin. Illum, x'taħseb li hija s-sitwazzjoni? Jiena rrid barranina u Malta jekk għandna bżonnu. Jien ma rridx l-ebda barrani wieħed hawn li qiegħed hawn għax m'għandniex bżonnu. Jiena rrid barranin li qed jgħinu biex tikber l-ekonomija, biex rrid barranin, nistama m'iniex razzist jew nistama razzist niġi naqgħu ta' kif, jiena rrid barranin biex jagħmlu l-ħajja tal-Maltin aħjar. Ta' kif? Żgur mingħajr dubju. Irrid ukoll li qegħdin hawn dawn biex jaħdmu jaqalgħu ma jiġux sfruttati mhux hekk. Jkollhom l-istess rights li jkollu ħaddiem Malti. Imma jien irridhom hawn biex iġibu l-ħajja tagħna ta' Malta, mhux tal-Maltin ta' Malta tal-pajjiż aħjar. Ta' kif mela. Jekk qegħdin hawn u jtelfu l-gwadan ta' ħaddiem Malti, jiena għalhekk ma naqbilx magħhom l-ewwel jiena l-aqwa għala Robert Titilu, l-aqwa jobs irriduhom li jkunu għall-Maltin u l-Awġin. Fimt? Imma jien għandi bżonn, jekk għandi bżonn ħaddiema iktar, fimt ma rrid inġib. Issa, kieku tgħid li x'nażel li nġib ħaddiema minn barra, kieku hemm jista' jkun inġibhom li kulturalment huma viċin tagħna. Jiena iddejjaqni li bniedem barrani għandu problema ta' kultura miegħi. Aħna għalfejn.
Għax Toħloq problemi. Toħloq problemi. Ma trejx. Fimt, aħjar li għalmenu memx ġa, aħjar ikun jab l-Inglis, per eżempju, biex ma jkun hemmx problemi ta' komunikazzjoni, aħjar jifhem x'inhi il-reliġjon kattolika. Kif mhux għax qed ngħidlek il-reliġjon kattolika. Ma jfessirx li toqgħod mal-qoddies. Imma aħjar jena ġiljatta jekk ommi għalla għat kun għat mut. Nipreferi ħdeja ikun hemm ners li hija kristjana kattolika u taf tikkomunika magħha. Fimt? Għalija huwa ħafna ħjar, huwa ħafna ħjar għal persuna biex tħoss ħjar. Fimt? Imma mbagħad dan again jekk m'hemmx. Tittasil. Nażel ma wkoll kieku nażel barrajin, jiena nippreferi li pajjiżna jiġu l-iktar nies simili ta' kultura. Ejja, bla nar dubju. Folder edit għal-kultura naħseb. U ma nafx ħafna nies jgħidu l razzist, ma nistax nibma għadi ħafna political correctness. Per eżempju, jaġun il-bjondi. Alla jena, ma ndix rit jaġun il-blondi. Ma banalità, ma nistax nifima jien. Ma nistax kif. Bella, kuħad joġbu li jritu. U jek tajd li nipreferi jien nipreferi Italjani. L-ewwel ma nipreferi il-Beltin. Nipreferi il-Beltin. Jena razzist favur il-Beltin. Umbat favur il-Maltin, umbat Italjani, umbat Ewropej. Ta' kif? Paddejt sa' kem ma nafx toħod li da dritt, kif toħod li da dritt? Le, mux fil-fakku għan saqsik fuq il-political correctness ukoll li dit ħanna fija li ma tista' kważi titkellem fuq xejn. Però di jisa qed ixxeqleb issa naqra fil-fatt. Għandek bnidem eċċezzjonali u għandek Donald Trump u għandek ukoll il-shift li sar fl-Italja. Fimt ukoll. U issa middera fil-Ġermanja ukoll. Le, jidru li l-affarijiet qed jinbidlu minn dak il- Augustin. Żgur, fimni. Jien nemmen li kulħadd għandu dritt jemmen assolutament li jrid. Fodri li tibża titkellem ġabu. Jiena darba kelli program kien jismu Kull dritt. U kont weħilt minn 100. Multa. Minn 100 multa. U naħseb social media jazbaħ, għax social media għandukum memx u autorita ta' xandira. Le, memx, sissa memx għal. U jena kontat, tisma di, jena kontat tek. Dak iż-żmien kien għaw tiftakar konna minn tal-ewwel li konna tkellimna. U jena kontat tek. Għat easy għal-politiċi li morru bil-korozza d-dar u għek mill-li dik it-fajla li sejra fil-5 ta' fil-ħodu, sejra xogħol għal-fabrika u għek, u trid titla' ġo korozza tal-linja mimlija suwet. Tab kif? Issa, anki kunu rġil bojota, ġawa. Ektar komdu bid-driver. Ġa mara taf tħossa skomda, kolla rġil. Għanna taxi s-lum li tista' twassala mara. Wara, dak iżu tinsiex il-mentalità kienet differenti, ħafna fejt kienu ta' għattaħseb wara di titla u s-sib ħafna nis takkar ta' Suwet, insomma, mux kanna ġon Suwet. Suwet. ħazi. U titla u s-sib għan kultura, lingwa differenti, kulur differenti. Għat jena niddeja kieku tkun il-mara tijaj, maċ il-nizzilom jom maħalix titla niddeja. U għelt minn 100. Tista' tifhem. Freedom of speech. Dafki. Ejja, jena konti mnizzal anki fil-Kongress Amerikan ta' pala. Pala estremista tal-lemin, ejja. Estra. Ejja. Issa, biex naqelbu daqxejn u koll, fuq dil-bicċa, il-Vice President Vance, ma ta' tkellem ma' Joyce u seminar mal-mexxej Ewropej. Għallom li kbaradu. Mux mexxej, ta' mċamata. Etta bil-politi, jena. Għal li l-għadu ta'kom, law għal-Russja, lajja l-Amerika, mintom stess ta'kom infuskom għax il-freedom of speech għet ċaħdu l-ħafna nis, u jekk mux ħajġi xaħġa ħat ispiċċaw titkisru. Ovvjament il-Scholz tal-Ġermanja taħċama tal-ura u telef il-gvern mill-ewwel tista' tgħid, u kien hemm xi mexxej oħrajn bl-eċċezzjoni tista' tgħid ta' Meloni li bdew jaqblu ma' din rettorika u donnu li hu xorta ħatibqa' persisti fis-sanzjonijiet u dal-affarijiet. Taħseb li ninsabu f'periklu li qed naqataw mid-dinja. Isma' periklu jiena
daqsxejn. Mhux ta' gwerra li naqqataw mid-dinja. Efimni, jiena nemmen li l-Amerika l-għonet Influenza d-dinja. Tata su tqabbat riħ id-dinja. Iġviri l-Amerika t-influenza. U kwenem senna muta u kol. U kienet weaponizzata li t-influenza d-dinja għax jider ħafna kienem ħafna flus. Miljoni. Biex jaffetwaw l-opinjoni pubblika ġviri mux bxej u kol. Ġviri kienet xaħġa li tider li kienet organizzata. Dejjem mill-li Għat joħroġ mill-Amerika bħalissa. Issa, jena ovvjament, da għadni kem konna nitkellmu għazat fuqa, ma tkulli naqbel, ma nistax nifhem jien. Din il-tip ta' political correctness, attent. Ara, għana jdek għaza, xin niddeja, kienaw ħafna nis u sezzjonijiet li kienu emerġenati fis-soċjetà. U appunt, fimt? U ma nistawx ninnegawh. Imma ninnem li morna fl-estrem liħor. Morna n-naħa l-oħra, fimt? Ġiviri, ma tistax il-bnida moħxon, għajdlu moħxon, jow jien, irrit nħaddem, eġħat, u rrit nħaddem marajn. Ma tistax tajt. Sejt ma ċiġiviri, blim dritt, ċaħat jindaħalli li, jek jien nħaddem xmara. Bħala sejt. Ma tkif li t-obbligani. Ma rriċ, jien irrit. Jek trid inti ġiġ għandi. Jek indejqek kif naħsibha tiġix għandi. Mhux hekk, nistgħu mhux imkien ieħor. Ħadd ieħor jaħseb bil-kontra tiegħek. Jekk inti tuħu gost li jaqdik raġel, mur fejn jaqdik raġel. Ira mhux qed ngħid li ma naqbilx ikun hemm sejżmen raġel ta' Mhux hekk, le, mhux qed ngħidlek, jien qed nitkellem bħala argument issa. Imma blim dritt int indaħalli jew ħanbiħ prodott tax-xahar nagħmel xi ħadd bil-qara. Mux hekk, le. Jow nitkellem fuq ikel healthy u nagħmel wieħed fih daqs il-mejda. Bla sens, ċerti affarijiet morna l-emozzjoni. Unsejn Sens komun. Ma nistax nifhem banalità. Banalità, fimt? Isma, saying this, jien illum il-ġurnata jekk kont fuq dan l-emin, sirt ħafna iktar lej ċentru f'ħafna affarijiet, għax ħafna affarijiet kienu ideali ġo moħħi. U tkun żgħir kollok ħafna iktar ideali u kunċetti. Illum jiena m'għandix prinċipju. Xej, nilku prinċipji l-għandi huwa fil-prattika. Jekk fil-prattika li qed nagħmlu ħadd tagħmilek ħajtek aħjar, jien favur tagħha. Jien favur li l-ħajja tal-bniedem individwalment tmur għall-aħjar. Jekk l-ħajja tal-bniedem individwalment tmur għall-aħjar, koll wieħed minna, ikonna l-kollettiv aħjar, ikonna pajjiż aħjar. U koll, ifimni, hemm ukoll il-bniedem ma jistax jgħix biss bl-intelligenza u bl-intellett, hemm ukoll in-naħa spirituali tiegħu, ma meta ngħid spirituali mhux qed nitkellem fuq reliġjon, qed nitkellem fuq kompassjoni, fuq imħabba li hemmhekk għadna lura ħafna, nemmen. Insomma. Ftit ilu d-deputata Rozjenko Tajjar saqsit ukoll fuq dal-punt li għadna kemm semmejna. Jekk għawx Malta Media Outlets għax daħal xall li l-Amerika kienu qed jibgħatu miljuni ta' flus ġewwa l-Ewropa, u daw mbagħad jaqsmu bejn il-media outlets biex titkompla l-aġenda fuq daw l-affarijiet kollha li semmejna. Ma nafx nirrispondik li jekk hawn imma milli forsi ovvjament ma nafux minn huma, ma jaf minn huma kienu, però temmen meta tara l-gazzetti kważi kollha l-istess narrattiva tibda tgħid bil-forsa hawn xi ħaġa. L-Unjoni Ewropea assaġġ kella din narrattiva u tippuxja din it-tip ta' politika li kellhom ħad Democrats fl-Amerika hija evidenti. Kif hija ċara. Imma issa jekk tħallsux flus minn taħt, nkun qed nikdeb ma nafx. Ma nafx nispondik, m'għandix data li ngħidlek li huwa hekk. Ma tara li ma kienx fil-verità għall-medja indipendenti, għax naħa kienet tpinġija dejjem kera. Fejaw media indipendenti, ma teżistix. Inti żgurist il-medja hija influenzata ħafna, influenzata bil-policies tal-EU, inti għana ħafna mill-NGOs. Mhux hekk. Id-dejja ħafna mill-NGOs qegħdin hemm. U l-fondi jittieħdu għak tkun online ma dak li volderi ma tantx. Ħanajdlek għażina wkoll ħankunu offerta. Inti jekk inti tmexxi int. Ħanejn.
NGOs li għandhom L-interess tiegħek. Mġi, bdi ma nifhimx għax jgħidu anke fuq il-gvern għax jgħidu isma' da qed jagħmel jagħti dik il-pożizzjoni dak il-bniedem. Mhux ovvja, jekk insir Prim Ministru, anke l-cleaner nibdel. Mhux ovvja, ħanamel nies ta' fiduċja. Mhux naturali, ma nistax nifhem min naturali u ta' tagħmel. La l-arbiċċa ma xi jqogħdu jilagħbu kif qed inti l-ipokrisija tat-tapparsi li dik. Issa tista' tgħid minn 3 snin law minn wara l-COVID u mbagħad il-gwerra tal-Ukrajna. Xiftit jew id-dinja inbidlet. I mean kell effetti fuqha. Però rajna li saru ħafna sanzjonijiet fuq ir-Russja x'qalu li jekk nagħmlu sanzjonijiet mill-lat tal-Unjoni Ewropea. Mill-lat tal-EU. Fil-verità Russja baqgħet b'saħħitha, l-Amerika baqgħet b'saħħitha. Fl-Ewropa huwa fatt li kellna inflazzjoni tal-biża' u ma ħadimx naħseb jiena gejn is-sens komun. Ma tistax ġustifika li tħalli pajjiż jaqbad u jinbagħti pajjiż ieħor. Alla ħares ħannim xogħol. Imma mbagħad mill-banda l-oħra nerġgħu niġu. Kif kont qed nitkellem, kemm jiswew dan il-prinċipji mal-prattika. Jien smajt il-Trump jitkellem li jista' jixxukjak meta jgħid da ħaw kien inti speċi ħadd iġġieled ma xi ħadd li taf li ħadd itlef. Fimt? Smajtu għaljen, tkun speċi miġnun. Għaljen, jiena kieku l-ewwel ma nagħmel nipprova nasal f'kompromess. U jiena nemmen li kieku kon nasal f'kompromess. Issa mhux ħan nidħol xina l-ewwel nett minn xi analista tal-politika, ġifieri mhux ħan nidħol għal xiex ġim nibbex għaw Putin ċans kbir, jiena nemmen li l-Ukranja mistadem baqgħet buffer neutrali u qatt ma biss ma taw idea li tista' tkun parti fin-NATO jew hekk. Ġifieri kieku ma jien tinsiex jiena. Mhux hekk m'intix Ukren. Nix politiku, ġifieri, imma hija common sense li kieku jiġi dal-big daqshekk ħajjiġi ħanasal ċertu kompromess. Din id-dejja u tbeżżani li jista' jkun li ħafna minn nies li jgħidu kruċjata naqbżu għall-Ukranja, iktar jinteresshom li jkun hemm gwerra jinbiegħu il-bombi biex jagħmlu l-flus. Mhux hekk jibgħatu dejja minn nies. Ġifieri ma qed netfa' del fuq ħadd, imma jiena nemmen li ħafna konflitti jinħolqu mhux vera ħabba l-prinċipju ta' ħabba l-flus. Ħabba l-flus. Tara l-pastażata li saret fil-Gaza, pereżempju, hija tal-biża'. Mhux hekk. Le ekku. Issa inti taħseb, għax ovvjament inti bniedem tan-negozju u bil-fors tinteressa ruħek f'dal. Taħseb li d-dinja llum tant kemm kibret u ġejna globalized tista' tgħid moddik. Li hu għandha wkoll tħares il-bot mill-Ewropa stess fejn jidħol in-negozju. Isma' ħaġa ħaġa. Jiena bniedem li votajt favur l-Unjoni Ewropea. U jekk istaqsili ngħidlek li jien favur li neqgħu fl-Unjoni Ewropea. Biss jien ma naqbilx mal-Unjoni Ewropea. Tajdi x'intajt. Mela, jiena naqbel li l-Unjoni Ewropea tkun biss għaqda ekonomika. Il-fatt jiena l-ikbar żball li sar hija li hija għaqda li hija iktar għaqda politika milli għaqda ekonomika. Ġifieri hemmhekk jien ma naqbilx. Jiena ddejjaqni li timponi fuqi kif naħsibha kważi. Il-bex tiekol. Ddejjaqni hemmhekk ħafna ħafna. Jiena li ma jkun hemmx barriers fl-ekonomija. Hija healthy. Hija totalment missa ssir fid-dinja kollha kważi, taf kif? Ma nafx kemm naqbel mat-tariffi ta' Donald Trump, ġifieri. Ma insomma, ma kieku nkun pajjiż kbir bħalu għal Malta żgur ma jaqblinniex. Le, mhux hekk aħna ma jaqblinniex. U oħra jiena bħala Malta, jien żgur li nfavur li neqgħu fl-Unjoni Ewropea. Kieku kont l-Ingilterra, nagħmel kif għamlu l-Ingliżi. Fimt? Għandha ċerta saħħa. Għandha financial services bħal dawk hija pajjiż kienu bravi li ma sarux parti mill-Euro, ġifieri l-Ingliżi bravissimi. Ġifieri nemmen, ma fimni, milli tgħid li tħares lejn pajjiżi oħra, x'nagħmel naħħu t-tariffa minn fuq iċ-Ċajna? X'nagħmlu? Kieku tkissirna. Jena bil-kemm ma nollijiex ma' ċajna kif nkun fl-Unjoni Ewropea. Taf kif? Ġifieri x'għamel, tiftaħ is-suq għal-ċajn mingħajr xejn, issa isnet ninnegozja ma' li aħna ġa qegħdin
ħafna jobs intilfu fl-ewra. Mhux hekk għax il-pagi għolin. Morsaqsi Italjani, jena kont immur ara Vicenza. U hemmhekk kant kellhom fabriki tal-fidda u tad-deb, trement. Ma miet, illum baqa' ftit għaxrit. Għax kompetittiv. Ix-Ċajna kisret kull Mista kollhom jien. Issa, xi ħaġa li tal-aħħar ġiet ukoll daqsxejn diskussa hija n-newtralità ta' pajjiżna. Semmejta wkoll inti ftit ilu. Għaw minn b'mod apert kważi qed jaqbel l-ispeċi anke kemm bżonn nidħlu fin-NATO u min irid isaħħaħ id-difiża fil-militar issa ovvjament ma nafx Malta jiena. Jiena dejjaqni li għandna li ngħid li nsejjaħ li l-nifsi neutrali. Neutrali hemm kostituzzjonalità li jiena missu li Malta tkun fejn jaqbilha. Jena kollox hekk fil-ħajja bħalma jien naħseb fuq li hekk. Jekk jiena jekk hemm blokk jew hemm pajjiż ħajjejni, imma meta ngħid neutrali sena minuta, sena jien ma rridx nidħol fi gwerra ta' ħadd ta' temmenniex ħażin. Le, fimtek. Le, għazzu minn darba wel. Jemma ħan iġġiela il-gwerra ta' ħadd. Imma li jien ma nistax pereżempju jekk irrid li jekk ħajġu xi vapuri ta' gwerra u jeżaw il-faċilitajiet ta' Malta għal ħlasijiet bil-kontrolli tiegħi meta rrid ngħidulhom jitilqu, m'għandi xejn kontra. Kif? M'għandi xejn kontra. Li ngħid li kieku jiena nuża l-faċilitajiet jekk hemm bżonn li llum ma naqsu għax m'hemm bżonn kif saret id-dinja moderna m'hemm bżonn m'għadix il-Malta m'għadix il-portijiet tagħha pereżempju m'għadhomx dik l-importanza. Imma ngħidu li kieku jiena jista' inti qed biħlas tista' tuża li trid. Mhux ħanidħol f'konflitti personali li Malta mhux ħadd igwadanja minnhom għalfejn ġennu. Mbagħad jagħmlu llum jabtu lek bomb hawn. Mhux hekk aħna waħda biżejjed. Issa, iktar ma nżommu ħabib ma ngħidu mhux neutrali. Ħabib ma kulħadd. Ngħidu minflok neutrali. Ngħidu nkun ħabib ma kulħadd. Mhux hekk. Mela, l-ewwel semmejna bosta drabi wkoll hemm l-ispiritwalità. Kif f'ħajtek enetek di? Sena minuta, għaxin di ħaġa ġieli tkellimt fuqha. Għaw misconception. Meta nkun nitkellem spiritualità, hija ħafna bot minn ċertu bil-reliġjon. Mużgur. Sena, inti, jekk ir-reliġjon tkun qed tgħinek biex tikber u ssir bniedem aħjar u tersaq lejn il-verità, allura r-reliġjon hija spiritwali. Ma jekk inti r-reliġjon tkun qed kabrek biex issir terrorist. Jew biex issir inkwizitur. Allura dik qed tmur kontra kull tip ta' spiritwalità. Meta nkun qed nitkellmu dal-aħħar għaw iktar isu għaw min ilu naqra, għaw min, ejja l-consciousness tiegħek, fimt? Jiena meta tfal pereżempju jsaqsuni, jiena dan għandi ċertu passion meta nitkellmu fuq għadi. Meta nitkellem ma' tfal, jien dem ngħidhom kont ngħid l-università pereżempju, wieħed qiegħed fil-kummerċ u liħor huwa għall-avukat. Ngħidhom qabel issir xi ssir businessman tajjeb, avukat tajjeb, tabib tajjeb, l-ewwel trid titgħallem tkun bniedem tajjeb. U meta ngħidu bniedem tajjeb hawn misconception ukoll jiena mhux qed nitkellem fuq moralità. Tajjeb moralità jekk m'għandekx tagħmel seks jew m'għandekx tagħmel hekk. Qed nitkellem li tkun imqajjem minn ġewwa u tkollok il-consciousness tiegħek tkun tifhem li ħafna drabi inti qed tirraġun hekk għax għandek ċertu kundizzjonijiet ġo moħħok, għandek ċertu resentments, għandek ċertu rabja lej persu, għandek ċertu ejrant ħafna drabi, ħafna dema tirreact għalej xi ħaġa għax kunu qabsulek buttuna. Għax int kieku xejn ma kieku ma tirreakti għalih. Għax bniedem, inti bniedem jgħidlek x'jgħidlek m'għandekx għalfejn toħroġ u tkun irrabjat ħafna drabi. Tirrabja x'int tant tidentifika ma' dak il-ħsieb. Li dak il-ħsieb issir meta nitkellem fuq xtrib ta' spiritwalità, nkun qed nitkellem fuq hekk. Jiena nemmen li ħassra li ma tantx hawn min jgħallem, ma tantx għax anke ħafna social workers li huma tajbin ma rridx. U jgħinu ħafna. Imma ċertu profondezza naħseb li l-bniedem għadu ħafna f'dinja li suppost illum hija daqshekk żviluppata
l-inner self ħanajdu hekk. Intilef, donnu intilef iktar. Le, naħseb l-inner self għadna lura ħammensu. Dek taqra bħal Tole, Krishnamurti, għamma tinduna kemm il-bniedem huwa mitluf fil-materjalizmu. Ara. Vodri jista' jkun is-suċċess again, ekonomiku tal-materjal. Tellef ħafna l-għalajlek, ma nistax il-suċċess jaxxik, sorry, l-esperjenza, il-suċċess ħafna drabi, jekk int mintix matur jamlek kiesaħ. Il-suċċess jekk int mintix, għalek għatlek jien l-tfall l-għol ma najdilom qabel jisiru l-ewwel kun ikber bħala bniedem. Għax mbagħad anke il-flus, jekk inti tkun matur u kbirt, inqas ċans jagħmlu lek sara. Jien xorta panajlek l-iktar ħaġa li tkabrek fil-ħajja hija l-uġieħ. L-uġieħ huwa l-iktar ħaġa li kabrek. U jekk tmur l-ewwel tibda fil-prattika materjali, u mbagħad tmur spirituali u tmur emozjonali, inti tinduna li inti anki fil-prattika materjali, inti tibda taqta' li kazzejer ma tibda tiħxin. Inti taqta' sigaretti ħafna drabi meta tibda jsibulek xi vina miżduda. Inti meta tibda tnaqqas tara kif tikol għax għandek it-sokkor. Il-luġieħ jgħalmek hija. Issa ukoll isir ċertu minn spiritwali ġo bniedem jew da, hija meta jkun hemm kriżi ta' depressjoni, kriżi ta' dwejja, kriżi li ħafna minn nies li jġrilhom jagħmlu bidla kbir huma meta jkollhom suċċess trement f'kollox, materjal. Jakkwistaw kollox, kollhom il-flus imbagħad jgħidu nawwot, ġara xaw. Isu m'għandekx tikbir. Imbagħad ħafna nies għax int sakemm int għandek ċertu depressjoni dwejja u għandek ċertu naqqasijiet, moħħok jibqa' jgħidlek imma x'm'għandekx di. Għax m'għandekx di, jekk takkwista di tiġi ferħan, meta takkwista ħafna drabi meta takkwista dawn l-affarijiet li inti ħatemmen li jagħmluk ferħan u ma jagħmlukx ferħan, allura tibda ddur lejn xi ħaġa ġewwa. Il-ħasra hija li jkoll ħafna nies jafu jintilfu f'ċertu reliġjonijiet, kull reliġjoni ġifieri jista' tkun mhux qed ngħid li reliġjoni aħjar minn oħra. Ħafna drabi meta tintilef biss fis-superfiċjalità tar-reliġjon u jew tipprova tuża lil Alla bħala Father Christmas jew bħala instant coffee li int għandek problema u minn għalik li ħaddu lej Alla u ħajnaħħielek minn flok tara dik il-problema was probably ġejja mit-tip ta' lifestyle għandek, mit-tip ta' ħsieb għandek, mit-tip ta' rabja għandek, mill-resentments għandek, mill-mibeda għandek ġo fik. Kieku ħafna nies minn flok jitolbu l-Kristu jippruvaw jgħixu l-Kristu l-ħajja tinbidel. Issa, ħansaqsik xi ħaġa oħra. Tal-rispett ma tantx tafu fija. Le, ma tantx. Nitkellmu hemm fil-każ barra l-programm. Xi ħaġa oħra kont ħansaqsik l-ewwel semmejna wkoll daqra fejn kienet daħlet ir-riforma ta' droga tal-kannabis ma tmurx il-ħabs u dal-affarijiet. Però naħseb jidher ċar li apparti minn hekk għandna problema kbira llum ta' droga. Il-nies donnu qegħdin jinnaf jgħidulek fi praċetti tiġijiet. Issa, taħseb li meta kont żgħirien almenu l-iskola kien hemm edukazzjoni kbira fuq id-droga li hija ħażina tagħmellek ħażin. Kollhom donnu qisu kważi għamel li trid. Ukoll. Taħseb li qed jaffettwa ħażin. Ukoll. Jien ma nemmen ħadd li jsir addict jew isir alkoholik għax hemm id-droga u għax hemm ix-xorb. Jiena ngħidlek, meta l-bniedem ma jsibx fulfillment fil-ħajja. Jirrikorri għal xi ħaġa li qed ittieħ sodisfazzjon instinct, fimt? Ġifieri jiena ngħidlek li il-problema issa nimmuta. Għax hawn misconception kbira. Issa qed nitkellmu ma' xi ħadd li ġieli ħareġ u pejjeb joint jew ġieli debħa xorb minn. Jekk xi ħadd ġieli mar ġo parti u xorob eċċessiv ġo parti milli bniedem li jixrob kuljum. Biex jkopja mal-ħajja differenti. U l-istess ukoll. Għax tisma' n-nies jibda jgħidlek taf x'għamillu waddablu l-ħaxixa fid-drink. Marija Madonna. U li kollha. Hawn ċerta ignoranza, tremenda. Fimt? Ġifieri, mhijiex kwestjoni jekk hawn xi żjed hawn iktar nies addict illum, hawn iktar nies jirrikorru għax-xorb u għad-drogi, jista' jkun li l-fatt li hawn iktar stress fil-ħajja li iktar. Imma then again hija ġejja il-fatt li qed nimlew
il-mentalità mhux taż-żazax tagħna u Malta biss fid-dinja li inti trid tkun suċċess u s-suċċess tiegħek huwa mhux li ssir bniedem raġel tal-familja aħjar, mhux li ssir missier aħjar, mhux li ssir bniedem tħobb aħjar, imma li tagħmel ħafna flus, li ssir popolari. Allura qed nitfgħu stress fuq in-nies li huwa ħafna iktar diffiċli biex tkun għax inti iktar faċli tkun naturali u tkun bniedem li tħobb, tkun bniedem tal-familja sew, iktar naturali, iktar bniedem maħluq biex kun hekk milli biex ikun superstar jew biex ikun. Imma li ġara inti jekk issaqsi n-nies. Issaqsi żgħażagħ llum. Għajdulhom inti xi jfisser għalik suċċess. U jgħidulek karozza sabiħa, mara sabiħa, flus. Taf kif? Allura dik hija ħajja artifiċjali li magħha ħaġġib konsegwenzi. ħaġġib konsegwenzi ta' affarijiet mhux naturali. Taf kif inti ċerta mhux sempliċità ta' ċerta ħajja naturali ħaġġib iktar paċi u sliem u ġorri stonku tiegħek. Mela, l-aħħar messaġġ li forsi tgħaddi lin-nies biex idealment ikollhom ħajja aħjar. Ma nafx min jien biex ngħaddi messaġġ biex ikun li nista' ngħidlek x'nista' nagħmel jien mhux nippritka xi ħadd biex kollu ħajja aħjar. Ma fuqi. Jien llum il-ġurnata imma żenna x'issa għandi 65 men. 65 ħafna affarijiet li kienu importanti għalija m'għadhomx importanti. Għandek il-stat fiżiku tiegħek, għandek il-stat sesswali tiegħek li ma ċert importanzi li kelli m'għadhomx nixtieqhom għadhom ma m'għadhomx daqs kemm kienu. Għanajdu għek. Imma jiena l-lum li nagħti każ nibqa' ngħid l-iktar ħaġa li nipprova nagħmel huwa li nikber fiha nfusni. Fimt? Jista' jkun ukoll li jiena fimni ċerti ambizzjonijiet li kelli l-ħaqthom u tawni sodisfazzjon, ta' mhux hemmhekk ma tawni sodisfazzjon, imma wkoll indunajt li xi pretendejt li ħanħoss jew s-sodisfazzjon indunajt ħafna affarijiet kienu firħa. Fimt? Illum pereżempju l-iktar ħaġa importanti għalija hija relazzjoni pereżempju l-għandi Molidi. Fimt? Ħafna jista' jkun ukoll jista' jkun ikollok ċertu guilt feelings li jien ma kontx hemm meta suppost kont hemm. Allura ara l-iktar li llum jiena għalhekk għax kulħadd bil-perjodi f'ħajtu. Llum l-iktar ħaġa huwa li jekk nasal niġi biex inħares lura għax ngħid ara għext, fimt? Almenu li ngħid li hekk għamilt hemmhekk stajt għamilt aħjar ma almenu rranġajtu l-iktar li ħares huwa li ma jkollix regrets, ħanajdu hekk. Mela, George, proset kellna diskussjoni interessanti forsi l-qudiem ikonna oħra wkoll hekk Alla jrid. Għadgost. Grazzi tal-ħin tiegħek. Grazzi lit telespettaturi tagħna tal-li kontu magħna llejla u nħeġġukom biex tarawna wkoll il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.